ma Martina u Jake żewġ tfal mill-inħawi. Għalaqna darba għal dejjem il-vit fuq il-heavy fuel oil f'pajjiżna. Issa pajjiżna qiegħed fuq produzzjoni ta' enerġija nadifa fl-istess jum ukoll illi qegħdin u kellna l-aħbar li qed nirreġistraw 100 miljun euro surplus. Illum qed inserħu moħħ il-familji li wliedhom u wlied uliedhom se jkunu qed jgħixu f'ambjent aħjar u f'arja aktar nadifa. F'pajjiż bħal tagħna fejn qed isir tkabbir ekonomiku bla preċedent u fejn l-iżvilupp u l-istandard tal-ħajja qed jitjieb u d-domanda tal-enerġija tikber malajr. Un-nuqqas tal-avvanz fil-qasam tal-enerġija se tastaġna dal-iżvilupp. Dan l-impjant kellna bżonnu u għandna bżonnu mhux biss għas-sigurtà tal-provvista tal-enerġija. Iżda għandna bżonnu biex inkunu nistgħu inħarsu l-quddiem għal aktar tkattir ta' ġid. Għaliex l-enerġija l-pont li taqgħet it-tkabbir ekonomiku, il-ġustizzja soċjali u s-sostenibilità ambientali flimkien. Din hija ħolma li ma kienitx ħrafa. Din hija ħolma li issa hija r-realtà ta' pajjiżna għas-snin u għad-deċennji li ġejjin.